Sa issem 25 pet groomer irreġistrati mad-Direttorat tat Trattament Xieraq tal-Annimali. Il-leġislazzjoni u l-linji gwidi ġodda ġew maħsuba biex jassiguraw li kull groomer jaħdem f'kundizzjonijiet li jħarsu l-benesseri tal-annimali u jagħtu serħan il-moħħ lis-sidin tagħhom. Dan tħabbar mis-Segretarju Parlamentari għas-Sajd, l-Akwakultura u d-Drittijiet tal-Annimali Alicia Buġejja Sajd fejn ħeġġet lil dawk kollha li għadhom ma rreġistrawx biex jagħmlu dan mill-aktar fis. Min-naħa tiegħu l-Uffiċjal Veterinarju Tekniku Ewlieni tad-Direttorat tat Trattament Xieraq tal-Annimali Joe Zammit spjega li dawn ir-regolamenti jistabilixxu standards għall-istabilimenti kummerċjali kollha tal-grooming ta' annimali domestiċi. Dawn qegħdin jiġu wara li jiġu approvati jiġu pubblikati fuq il-website ahwd.gov.mt biex il-pubbliku ġenerali jkun jaf min hu approvat u min mhux. Li nixtieq nenfasizzaw li aħna nippubblikawhom fuq il-website mhux biex nagħmlu riklam lil xi ħadd partikolari, imma biex il-pubbliku jkollu l-għażla u jkun jaf min hu konformi mal-liġi tal-benesseri u trattament xieraq tal-annimali u jkun jista' juża dawk il-faċilitajiet.